L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating ta' Malta f'livell A u l-perspettiva l-ġejjieni hija waħda stabbli. Fitch qalet dan f'rapport ippubblikat tard il-ġimgħa filgħaxija li fih ukoll analiżi tal-qagħda ekonomika f'Malta. Fir-rapport tagħha, Fitch tgħid li Malta kellha tkabbir ekonomiku iktar milli mistenni u hekk se jkompli jiġri fi żmien li ġej. Hawn Fitch tgħid li Malta qed ikollha prestazzjoni aħjar mill-medja taż-żona euro. Saħansitra l-analisti ta' Fitch ibassru li din is-sitwazzjoni tista' tibqa' sejra hekk sal-2016. Fir-rapport ta' Fitch tispikka referenza lejn il-qasam tax-xogħol fejn jingħad li b'5.7% ir-rata ta' qatt f'Malta hija inqas mill-medja Ewropea u mill-medja tal-pajjiżi b'klassifikazzjoni A. Fitch tinnota li r-rata tal-qatt naqset minkejja żieda qawwija ta' partiċipazzjoni fis-suq tax-xogħol l-iktar fost in-nisa. Fitch kellha kummenti pożittivi wkoll dwar id-deficit fejn irrikonoxxiet ir-riżultat li kiseb pajjiżna minkejja n-nefqa li qed ikun hemm f'setturi bħas-saħħa u l-edukazzjoni. Fir-rapport ta' Fitch kompla jintqal li tistenna li għal din is-sena u d-dieħla ir-rata ta' deficit tibqa' taħt il-limitu stabbilit mill-Unjoni Ewropea. Skont l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu, din għandha tkun ta' madwar 2.5% tal-prodott domestiku gross. L-Aġenzija kellha kliem ta' tifħir għal liġi fuq ir-responsabbiltà fiskali li ddaħlet taħt din il-leġislatura. Liġi li anke Fitch taqbel li setgħin biex il-politika fiskali tkun iktar stabbli. Ir-rapport ta' Fitch jitkellem ukoll dwar il-qasam tal-enerġija u jgħid li l-ftehim tal-Gvern ma' Shanghai Electric huwa ta' benefiċċju għall pajjiż. Dan minħabba li djun tal-Malta huma fost l-akbar riski għal credit rating ta' pajjiżna. Ir-rapport jinnota wkoll is-saħħa tas-settur finanzjarju Malti, kif ukoll il-preżenza ta' ammont qawwi ta' likwidità u tfaddil fil-pajjiż.